Din il-ġimgħa fil-Parlament Lawrence Gonzi naqas milli jweġibx għad-domandi tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat dwar meta ser ikun l-Smart City u kemm ser iħaddem impjegati. Fi kliem il-Prim Ministru jekk il-bambin irid, ir-riżultati ser jinkisbu. Smart City għaddej ix-xogħol, Smart City għaddej ix-xogħol, Smart City tibda tjasal biex tagħtina r-riżultati jekk il-bambin irid. In-nuqqas ta' spjegazzjoni minn Lawrence Gonzi jikkuntrasta mal-garanziji li kienet jagħti l-Gvern qabel l-aħħar elezzjoni. Fit-13 ta' Marzu tal-2007, il-Ministru ostingat fisser Smart City bħala l-aqwa proġett li qatra pajjiżna. L-akbar proġett ta' investiment il qatt sar f'pajjiżna. L-akbar proġett li se jikkrea impjiegi. Prova konkreta li dan mhux gvern tal-paroli. L-għada, fl-14 ta' Marzu 2007, il-Ministru Tonio Fenek wiegħed li Smart City ser jgħin biex Malta tibda tagħmel surplus u mhux deficit fil-budget. Dan il-proġett, Mr. Speaker, sa joħloq kontratwalment 5600 impjieg, effettivament l-istima ta' KPMG iktar realistika qed jgħidu li taqbeż is-7000. L-impatt illi dan sa jkollu fuq l-ekonomija tagħna mhux biss dal-pajjiż innaqsu deficit imma l-mira tagħna li konna surplus fil-budget tal-gvern naslu għalija wkoll. U fl-20 ta' Marzu tal-2007, Lawrence Gonzi qal li Smart City ser ikun proġett li jsarraf l-investiment li jagħmlu l-ġenituri fit-tfal f'impjiegi moderni u sostennibli. Il-pajjiżi kollha Ewropej għandhom għaġġ kbir ħafna għal dak tip ta' proġett li Malta rnexxilha takkwista. U jiena għalhekk ngħid li għandna bħala pajjiż biex niftaħru u ngħid il-gvern illi mexjin għandu biex jiftaħar. Fir-rapport ippreżentat lill-Parlament dak iż-żmien kien intqal li sal-aħħar tal-2011 Smart City kellha toħloq total ta' 4730 post tax-xogħol. Imma llum, ostingat qed jgħid li għax il-gvern ma żamx mal-obbligi tiegħu li jżarma pumping station, Smart City mhijiex marbuta li toħloq dawn l-impjiegi.